Għall-Kummissjoni Ewropea il-beħ tal-passaport Malti mingħajr ebda rabta ġenwina ma' pajjiżna mhuwiex kompatibbli mal-prinċipji Ewropej u huwa proprju għalhekk li l-Kummissjoni se tieħu lill-Gvern Malti l-Qorti tal-Ġustizzja għaliex it-tmexxija ta' Roberta Bela baqgħet stinata tmexxi xorta waħda bil-Golden Passports. Kien fl-20 ta' Ottubru tal-2020 meta l-Kummissjoni bagħtet ittra lill-Gvern fejn ħeġġet lil Bela itemm l-iskema taċ-ċittadinanza. Il-Kummissjoni bagħtet ittra oħra lil Malta fid-9 ta' Ġunju tas-sena l-oħra wara l-introduzzjoni ta' skema ġdida fit-tmiem l-2020 propju għax din l-iskema ġdida żammet il-prinċipju li wieħed jista' jixtri l-passaport. Il-Kummissjoni fakret li Malta għadha tħaddem din l-iskema għan nazzjonalitajiet kollha barra r-Russi u ċ-ċittadini tal-Belarus u l-Gvern ma esprima l-ebda intenzjoni li jwaqqafha. Apparti minn hekk it-tweġiba tal-Gvern ma ndirizzax b'mod sodisfaċenti tħassib tal-Kummissjoni u Malta jibqa' l-uniku stat membru li għadu jopera skema bħal din. Minħabba f'hekk il-Kummissjoni iddeċidiet li tressaq lil Malta quddiem il-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea. Wara ħarġet din l-aħbar il-Partit Nazzjonalista staqsa lill-Gvern ta' Roberta Bela se jkun qed jagħmel biex jissalvagwardja r-reputazzjoni tagħna. Fi stqarrija maħruġa mid-deputati Jerome Caruana Cilja u Joe Giglio, il-Partit Nazzjonalista insista li l-Gvern huwa obbligat li jara li ma ssirx aktar ħsara lil pajjiżna u għalhekk għandu jaħdem għall-interess ta' Malta u ta' ħadd aktar.